Ġimagħtejn oħra Clyde Caruana u Robert Abela jippreżentaw budget ieħor u lil hinn mill-propaganda u mill-kliem sabiħ ta' satejn diskors, in-nies qed jistennew budget li verament ikun b'saħħtu mhux fil-buzzwords imma fl-inizjattivi favur il-poplu Malti u Awċi kollu. X'qed tistenna mill-budget? Żieda. Tistenna mill-budget li tina lura l-Malta. Hemm xi affarijiet li taħseb li għandu jindirizza dan il-budget? Indirizza l-ora tal-ħajja żgur. Right? U dal-kriminalità li għaw jara kif ħajsolvi l-problema tagħhom. Għadak mhux għadhom insolvihom il-gvern li tisolvija. Nistenna fimni jekk sossir l-elezzjoni il-budget ikun tajjeb żgur. Il-pensjoni tinteressanti nex naqra waħda iżmin li baqa li naqra sewwa. L-unemployed li jżidhom u ssir ġustizzja ma' kulħadd. Naħseb li hemm ċertu affarijiet bil-forsi li jindirizzu. Għax għaw il-bżonn. Minnu batut u mbagħad. U jkun hemm iktar ġustizzja soċjali ngħidilha jien, għax il-pajjiż jimxi aħjarek. Rigward il-problemi li qed niffaċċaw aħna il-Maltin bħala traffiku, ġifieri bħala l-isptar li tmur ituk kura jtuk tajba meta inti tkun qiegħed hemm, imma meta tmur biex tinqedu l-emerġenza tal-biki, imma għax ħafna over fuq il-population, no? Fil-Belt Valletta ħafna nies kellmuna dwar il-pis tal-ulli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet, dan fil-waqt illi oħrajn qalulna illi lanqas il-pensjoni mi jisservihom. Kemm tħossu l-pis tal-ulli tal-ħajja? Tħossu. Tinduna. Waħdek tinduna, mhux għax trid, imma tajt kif ma servinix. Meta jiena soltu niġi saw, issa m'nix nasal sem. Intent b'kollox li qed jagħmel, għax qed jagħmel kollox sew. Ħadd mod il-ħaq mal-ħajja. Issa ma jħallas iżjed milli għandu f'moħħu l-Prim Ministru, għadda kollu parolu fil-vojt. Qed jgħid u da. Issa jħallas sew, forsi almenu l-anzjani jgħixu daqsxejn sewwa. Il-ħajja dejjem togħlew. Tħoss il-pis tal-ulli tal-ħajja? Ovvja, taħdem kemm taħdem. Kemm isservi l-pensjoni? Titqis li għandna l-mediċinari, nofsu l-pensjoni mediċini. Il-pis dejjem qed jiżdied u l-pensjoni fil-kastana tiżdied però mhux accordingly. Intant mill-istħarriġ riċenti tat-Times qed joħroġ ċar li traffiku u l-oli tal-ħajja jibqgħu l-aktar żewġ aspetti li bħalissa qed jinkwetaw l-aktar lin-nies u allura hemm mstennija kbira għall-budget biex dawn l-isfidi serji jiġu indirizzati.